L-istorja, il-bini militari u n-natura li jikkaratterizzaw il-lokalità ta' Pembroke intużaw bħala ispirazzjoni għall-artist li ħadem proġett ta' arti fi spazju pubbliku bl-isem ta' The Passage of Time. Bħala parti mis-sejħa tal-arti fi spazji pubbliċi, l-installazzjoni tal-arti f'dan il-proġett tirrifletti t-tema tal-pasjaġġ taż-żmien li fl-isfond tal-arloġġ ikoniku ta' Pembroke, l-artist integra l-ispazju naturali taż-żona mal-element storiku tal-bini tal-perjodu Ingliż permezz ta' interpretazzjoni artistika moderna. L-artist Stephen Sultana spjega kif tpoġġew strutturi tal-ħadid li jissaddat biskop li juru li maż-żmien kollox jinbidel. Il-ħsieb huwa ovvjament iż-żmien u relazzjoni mal-arloġġ u għalhekk hawn serje ta' frames tal-ħadid li wieħed huwa mistieden jgħaddi minnhom biex ikollu din il-perċezzjoni li qed jgħaddi minn post li biż-żmien jeqdiem u jinbidel ukoll. U infatti mad-dawra parti mill-installazzjoni għamilna wkoll dawn is-siġar antiki taż-żebbuġ li jagħtu l-impressjoni li ovvjament li żmien kultant mhux biss ixejjaħ u jitfa' l-affarijiet lura jew ikerraħ, imma wkoll għal ċertu aspetti isebbaħ in-natura li hawn ħdejna. Il-Ministru qal li din is-sejħa daħlet fit-tieni edizzjoni tagħha fejn ingħata ċans lil kunsilli lokali u lill-artisti jipproponu biċċiet tal-arti fi spazji pubbliċi. Għal ukoll li l-ispirazzjoni f'dan il-proġett, l-arloġġ li jinsab fl-isfond, huwa proprjetà ta' Transport Malta u dan se jiġi restawrat fi żmien li ġej. Hemm maċċ minnaħa kemm tal-Kunsill Lokali u kemm minnaħa tal-artisti u din hija installazzjoni oħra li qed naraw hawnhekk f'Pembroke. Pembroke illi għandek ukoll għal perspettiva tal-ħin dan il-frame illi warajh għandek l-arloġġ ta' Pembroke illi wkoll inserta proprjetà tal-Awtorità tat-Trasport u li serraħ tras il-komunità ta' Pembroke u il-Kunsill Lokali b'mod partikolari illi ser ikun qed jiġi rrestawrat. Is-Sindku ta' Pembroke Din Healy qal li din l-installazzjoni iżżewweġ l-element tal-ġmiel naturali tal-lokalità mal-istorja militari tagħha. Fuq kollox l-installazzjoni hija xi ħaġa li tqajjem interess, mistoqsijiet, kurżità u anki tagħti lok għall-kritika.